fil-Vanġelu tal-Ħadd li ġej, Ġwanni il-Battista jindika lil Ġesu bħala il-ħaruf talla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Mela dawn mhux dnubiet personali, imma dnubiet soċjali illi jsiru jagħmlu l-ħsara u kultant ma jerfa' r-responsabbilta tagħhom ħadd għax huma ta' kulħadd, ta' kulħadd mhix tiegħi. F'dawn id-dnubiet tad-dinja, id-dnubiet soċjali, jiena nara l-inġustizzi u l-inġustizzi kbar li jsiru fid-dinja. Għalhekk illum stedint il-Mister Leone Ganado, illi huwa il-President tal-Kummissjoni tal-Arkidiocesi tal-Ġustizzja u l-Paċi, biex nitkellmu ftit fuq l-inġustizzji li hawn fid-dinja u kif nistgħu nelbu l-inġustizzji. Inġustizzji hawn sew fuq bażi lokali u sew fuq bażi internazzjonali. Per eżempju, dis-sena għadna kemm qegħdin nagħlqu niċċelebraw il-sena dedikata għal-faqar. U naħseb waħda mill-ikbar problemi li hawn fid-dinja hija proprju l-kwistjoni tal-faqar. Għandna sitwazzjoni fejn il-persentaġġ tal-foqra fid-dinja mhuwiex qed jonqos, iżda qiegħed jiżdied. Illum għandek sitwazzjoni fejn għandek kellna l-kriżi finanzjarja tad-dinja, llum x'inhu jiġri? Illum min qiegħed joqrob biex jaċċessa forsi ikel aktar minn qabel qed isib illi l-prezz ta' dal-komoditajiet qegħdin jiżdiedu. Allura fejn dana konna qegħdin b'xi mod jew ieħor is-soċjetà tgħinu, il-gvernijiet jgħinu biex daw jipprovaw jilħqu joħorġu mill-povertà. Illum l-aċċess għal dal-komoditajiet il-prezz qiegħed jiżdied, allura fejn daw qegħdin jiġru wara karota. Dan mhumiex qegħdin jilħqu l-iskop qatt. Naturalment. Jiġifieri ikolli ngħid illi l-globalizzazzjoni li d-dinja qed iktar tingħaqad li suppost tgħin biex il-faqar jonqos qed taħdem kontra di. Ekku, il-globalizzazzjoni fil-fatt rajnija wieħed jista' jara l-kriżi finanzjarja li kien hawn. Kenna banek li dan il-banek kienu qegħdin jagħmlu profitti kbar għaliex illum sfortunatament il-profit ma jitqis biss mill-kwantità ta' profit li tagħmel imma mill-kwantitajiet kbar li tagħmel u għandna pereżempju kellna sistema finanzjarja fejn wieħed ma jistax qed ma kienux qegħdin isiru profitti, kienu qegħdin isiru profitti kultant. Mhux kultant għaskapitu anke tas-soċjetà għaliex pereżempju min jissellef il-flus mill-bank biex ikun jista' jaċċessa il-problema tal-housing, u nafu li l-housing hija problema soċjali fid-dinja kollha. Kien qiegħed jissellef brati għolja, il-banek jiċċarġaw kemm jifilħu, il-banek jagħmlu profitti qawwijin, dak il-profitti ovvjament imorru fil-but ta' ftit nies li jkollhom l-investimenti u daw il-banek f'salt wieħed kien hawn kriżi fil-prezzijiet tal-proprjetajiet u il-banek ħalli ma ngħidx fallew. Marru fi kriżi. U laqtet il-kulħadd. Il-banek marru fi kriżi. Meta l-banek marru fi kriżi, x'ġara biex daw il-banek joħorġu mill-kriżi, il-gvernijiet kważi fid-dinja kollha bdew jissussidjaw, bdew jagħtu sussidji lil dal-banek, naturalment da sussidji jkunu qegħdin jiġu mill-flus tat-taxxi, mill-flus li l-gvern jiġu għat-taxxi, u allura l-gvern kien qiegħed jiddevja riżorsi li suppost qegħdin hemmhekk biex ikompli jgħin biex isewwi ġustizzji soċjali akbar. Biex jgħin il-fqar. Biex jgħin il-fqar, pereżempju. U kellu jgħin il-banek. Biex jgħin il-banek biex dal-banek ma jfallux. U dan. Ma tmux taqa' s-sistema ekonomika. U da fil-pajjiżi żviluppati. Dawna fil-pajjiżi żviluppati. Ara x'jiġri fil-pajjiżi sottosviluppati. Kemm tfal imutu bil-ġuħ, jien di ma nistax nifhimha fid-dinja tal-lum fejn żviluppajna ir-riżorsi tagħna ekonomiċi għad għandek nies u l-iktar li tweġġali qalbi tfal li literalment imutu bil-ġuħ. Ekku. Jon kella jmutu żgħar għaliex m'hemmx provvisti ta' mediċini illi f'pajjiżna jew fil-pajjiżi tagħna jiswew ftit ċenteżmi. Mhix xi mediċini elaborati daw. Jon kella hemmhekk fader pereżempju qed issemmi l-mediċina, fil-mediċina għandek inġustizzja soċjali oħra kbira illi għandek dal-organizzazzjonijiet kbar bħal World Health Organization illi qegħdin hemmhekk biex jgħinu proprju tal-pajjiżi li huma fqar li m'għandhomx aċċess għall-mediċini biex ituhom il-mediċini illi meta jivvotaw ċerta ammonti, ċerta fondi biex jixtruhom il-mediċini, il-wieħed jiddispjaċih jgħid imma ħafna kumpaniji kbar tal-mediċini jibdew ibjaw
mediċini li waslu biex jiskadu, mediċini li forsi mhumiex tal-ewwel kwalità biex jibgħatuhom propju lil dan nies il-pajjiżi illi m'għandu jistgħux jaċċessaw mediċini. Għax dawna beggars are not choosers, Eżattament, allura jibgħatilhom dak li wasal biex jispiċċa. Armi hemm. Ekku, armi hemm, dik il-vera kelma, armi hemm. Dan l-inġustizzi issa. Ekku, u dawn huma l-inġustizzi biex ngħidlek l-inġustizzi soċjali li qegħdin isiru. Ma ninsewx illi meta kull fej fis-soċjetà hemm inġustizzja soċjali, l-ewwel li jibgħatu l-inġustizzja soċjali huma li żjed nies debboli. Debboli, vulnerabbli. Għandek it-tfal vulnerabbli, għandek it-tfal, għandek in-nisa, pereżempju fil-morda. Għandek il-morda anka fil-kamp lokali, pereżempju naraw Malta jesemmi fil-kamp lokali naraw pereżempju jekk taqra l-gazzetta ta' dalodu, issib illi kien hemm marċ għal ħabba l-vjolenza domestika li hawn. Illum jingħad jiġifieri statistika li ħarġet jgħidlek illi kwart, jiġifieri 25% tan-nisa ġewwa Malta qegħdin ibatu l-vjolenza domestika. U wieħed jistaqsi għaliex qed ikun hawn il-vjolenza domestika, għaliex dan l-inġustizzi maħniex inneħħuhom. Jiġifieri l-ewwel irridu nibdew aħna nkunu aħna illi aħna ikonna responsabilità soċjali. U responsabilità soċjali l-ewwel trid tibda lejn il-membri tal-familja tiegħi. Mbagħad wara trid tkompli lejn is-soċjetà in ġenerali. Dil-vjolenza domestika wieħed isaqsi għaliex qiegħda tiġri. Kultant jgħidulek pereżempju waħda mill-kawżi tkun anke in-nuqqas ta' finanzi. Allura ir-raġel iħoss illi ma jistax iżomm il-familja u jibda jisfoga fuq il-mara u anke kultant jisfoga fuq it-tfal. Jiġifieri ikun hemm raġuni partikolari għaliex qiegħda ġġib dik il-vjolenza. Jiġifieri il-faqar. Il-faqar, ekku, eżattament, ekku. U Ġesu jiġi preżentat fil-Vanġelu bħala dak li sa jneħħi id-dnubit tad-dinja, allura jneħħi l-inġustizzji soċjali. U ssir dinja aħjar, dinja ġusta, allura dinja li tgħix fil-paċi. Għax hekk m'hemm ġustizzja mhux se jkun hemm paċi. Tista' tgħidli daqsxejn kif jagħmel dan Ġesu, kif Ġesu sa jneħħi l-inġustizzji soċjali? Naturalment, Ġesu li jrid bidlilna aħna kultant ngħidu mindset, però Ġesu jrid ibidlilna qalbna. Illi rridu nkunu aħna, illi qalbna nittrejnjawha kif tħares lej is-soċjetà, kif tajn lis-soċjetà. Pereżempju, dal-jumej ilu kien hemm il-kampanja tal-Istrina. Naħseb li jekk wieħed mara xejn hemmhekk, għall-kbira tal-Maltin il-Awċin, illi x'kienu qegħdin jagħmlu kienu qegħdin jagħtu ftit minn dak li jistgħu, però dak il-ftit tal-ammont sostanzjali biex jgħinu fejn il-ġustizzi, biex dawn l-inġustizzi jissewwew biex jgħinu fejn mart illi dan nies li għandhom il-mart u jridu jaċċessaw ċerta mediċina li anka ma tkunx available hawn Malta, illi daw jistgħu jgħinu. Illi għandek pereżempju entitajiet li benefikaw minn jew li se jibbenefikaw mill-fondi li nġabru, għandek ħafna li qegħdin jikkejterjaw għal homeless. Illum nafu li l-homeless anka hawn Malta qegħdin jiżdiedu. Dik hija ġustizzja soċjali. Dik hija ġustizzja soċjali. Allura Ġesu ma ġiex biex jibdel l-istrutturi jew biex jifforma xi grupp li jagħmel xi rivoluzzjoni ħalli jiġġieled kontra l-inġustizzja. Ma Ġesu ġi biex isejjaħ nies li jimxu warajh, jibdlu qalbhom, isiru konxi mill-inġustizzji soċjali u flok li naħsbu fina nfusna biss b'mod egoistiku, naħsbu fl-oħrajn. Jekk kull nisrani jaħseb fl-oħrajn u jagħmel xi ħaġa tajba l-oħrajn kif rajna li ġara fl-Istrina, id-dinja tinbidel. U verament Ġesu jkun qed jagħmel permezz tagħna dinja aħjar, dinja ġusta u dinja fejn issaltan ukoll il-paċi. Mill-Evanġelu skont San Ġwan. L-għada Ġwanni ra lil Ġesu risaq leħ u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih għedtilkom warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nagħmed bl-ilma biex hu ikun marraf lill-Iżrael. U Ġwanni xeet għalih u qal: Jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bilħaq, anqas jien ma kont nafu, imma dak li bagħtni nagħmed bl-ilma hu stess qalli: Fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak hu li jagħmel bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu bajnejja u għalhekk xedt dan hu li ben ta' Alla.